Għawek għet nimla ftit ilma minn tan nimbus, nimbus reverse osmosis. Għawek ikolli ċans li inda l-ilma Carmen. Nħu għos dejjem infakkarom li nista naħsel il-ħaxix u l-frott, insajjar, nixrob, namel it-tew il-kafe, namel is-sopp, bħinġom insajjar. Però nużaħu kolla sick paper. Għawek għanna. Għax ma jgħamilx ġebla xejn. Għanna. Għannu li l-ek ninsi mela li. Għarret? ċet namel il-lum għawek. Illum għanna, poġiħem, għanna ftitros, għannallu ftitros. U s-sikva per joġobni għax iżom il-vitaminu kol bħal waterless. Eżatti, ħafna nis-sikva. U tamel iklafsaj. Inu għos nużaħ għax nis jużaw, għallura inu għos narjulom. Għawek għanna r-ross. L-ross trit, ix-xarbu qabel, namillu t-tumerik u nalleħ fil-tumerik. Mbagħad għandna ftit brokkoli, nistgħu nagħmlu ftit brokkoli ukoll. U issa nagħlqu sewwa. Ma tantx tiċċol għas-sikva per kan. Intuħdaqs 12-il minuta jkun lest u hemmhekk għandna il-sikva per lest. Issa ħanna rik xi ħaġa, Karm. Kemm ġiet sabiħa ninsi. Wow. Il-kirx. Nisku naqra ħanna rilkom naqra. Araw kemm ġiet sabiħa. Dik life issa saret, tara nqalat. Vera ġiet sabiħa. Wet issir kollha sew. Però ħallu naħra oħra, ħaħallija baxxa. Għaliex issa ħammurru n-naħa l-oħra tal-studios, ħajkonna ċans nagħmlu ftit muffins flimkien ma' Carmen, u mbagħad niġu nsajruhom flok din il-kirjozo. Il-muffins kum għajdur mu 15-il minuta, l-għur ħanna għundawhom la' Carmen.